L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nixtieq li f'din il-quddisa nitolbu mod speċjali għal 3 diakni li għada ikunu ordinati saċerdoti minn Monsignor Arċisqof. Talbu ħafna għalihom biex il-mulej jimlihom bl-Ispirtu tiegħu u jgħinhom biex ikunu saċerdoti skont il-qalb tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddisa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt taħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li ngħixu ħajja xierqa kif jitlob minna l-misteru tal-għid biex niċċelebrawh bil-ferħ kollu u dejjem iħarisna jsalvana bil-qawwa tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għad-dejjem ta' dejjem. Amen. Għarrim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha derilhom li kellhom jażlu lil xi wħud minnhom u jibatuhom Antjokja ma' Pawlu u Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Sila li kienu minn ta' quddiem fost l-aħwa. U bagħtu magħhom din littra. L-Apostli u l-Presbiteri ħudkom lill-aħwa ta' Antjokja, tas-Sirja u taċ-Ċiliċja li ġew mill-ġnus. Is-sliem għalikom. Aħna smajna li xi wħud minn nistana mingħajr ebda ordni tagħna ġew ħawdukom u qalbulkom moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbidna lkoll bejnietna u derinna li kellna nażlu lil xi wħud u nibagħtuhom għandkom flimkien mal-eżistana Barnaba u Pawlu, nies li dedikaw ħajjithom għall-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk batnilkom lil Ġuda u l-Sila biex jgħidulkom bi kliemhom l-istess ħaġa. Għax lill-Ispirtu Santu u lilna derinna li aħna magħandna nabbukom b'ebda pis ieħor aktar minn dak li hu meħtieġ. Jiġifieri li titbedu mill-ikel is-sagrifikat lill-idoli, mid-demm, mill-laħam tal-annimali, fgati u miż-żwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu rwieħkom minn dawn. Saħħa. Għalhekk dawn il-messaġġiera niżlu Antjokja, laqqgħu il-ġemgħa u tawhom littra, rawa u ferħu għal faraġġ li tagħthom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Infaħrek Sidi fost il-popli. Infaħrek Sidi fost il-popli. Sħiħa qalbi o Alla sħiħa qalbi. Ħananni u ninseċanja. Ruħ tiegħi. Arpa u ċetra. Ħanqajjem sbieħ il-jum. Ngħidu flimkien. Infaħrek Sidi fost il-popli. Infaħrek Sidi fost il-popli. Nannilek fost il-ġnus, għax mola smewwiet it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Ola l-fuq mis-smewwiet o Alla, uri l-glorja tiegħek fuq l-art kollha. Ngħidu flimkien, infaħrek Sidi fost il-popli.
Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-mulej għaliex kull ma smajt minant missieri jiena għarraftulkom. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt minant missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lil missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu li xulxin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kif ħabbejtkom jien. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu lid-dixxipli tiegħu fl-Evanġelju llum meta kien qed ifissrilhom il-kmandament tal-imħabba u għalilhom dan hu il-kmandament tiegħi li tħobbu li xulxin kif ħabbejtkom jien. Hawnhekk qed jgħidilhom lid-dixxipli tiegħu Ġesu li hu jrid li l-imħabba tkun il-qalba tal-ħajja tagħhom. Anki tal-ħajja tagħhom flimkien. Ma mbagħad jispjegalhom x'qed ifisser bl-imħabba, jgħidilhom kif ħabbejtkom jien. X'ifisser kif ħabna hu? Irridu niftakru li dan id-diskors Ġesu qed jagħmlu proprju ftit mumenti qabel il-passjoni u l-mewt tiegħu. U hemmhekk kien se jkollna l-ikbar turija ta' mħabba. Hemmhekk Ġesu fuq is-salib għandna l-imħabba fil-milja tagħha, l-imħabba sal-aħħar. Hemmhekk hija l-ikbar imħabba illa li Ġesu qed jagħti ħajtu għas-salvazzjoni tal-umanità. U propju il-kliem li hu qal lid-dixxipli tiegħu ħadd m'għandu imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Imma tajjeb niftakru wkoll illi hawnhekk Ġesu qed jagħmel dan id-diskors mad-dixxipli tiegħu illi ftit mumenti wara meta kien se jidħol għall-ikbar dbatija kienu se jaħarbu kważi kollha ħlief wieħed. U wieħed minnhom jitradih u l-ieħor jiġtu. Meta Ġesu qiegħed fuq is-salib għandu biss wieħed mid-dixxipli tiegħu hemmhekk preżenti l-Ġwanni, l-oħrajn ma darux hemm. U Ġesu avolja jista' jaraf dan minn qabel li d-dixxipli tiegħu jgħidilhom fuq l-ikbar imħabba u lilhom jgħidilhom sejjaħtilkom ħbieb. Il-dawn li ftit wara kienu se jaħarbu fid-tbatija tiegħu. Sejjaħtilkom ħbieb, ma nsejħilkomx għaddejja imma ħbieb. Illa li xu fil-fatt Ġesu huwa l-qaddej li jagħti ħajtu b'imħabba kbira għal ħbiebu. Din hi l-imħabba ta' Ġesu. U meta naraw fil-ħajja tiegħu naraw xi tfisser l-imħabba li mbagħad il-milja tagħha hija Ġesu fuq is-salib. Ġesu urina li l-imħabba hija mħabba lil kulħadd. Ma tagħmilx distinzjoni
il-dak inħobbu il-dak nobbodu. Imħabba lejn kulħadd. Hija mħabba mingħajr kejl, mingħajr kundizzjoni. Hija mħabba li tfisser ukoll maħfra. Hija mħabba totali. U hekk wara Ġesu fil-fatt kif Alla din hi l-imħabba tiegħu lejna. L-imħabba totali. Imma Ġesu li d-dixxipli tiegħu jgħidilhom biex iħobbu kif ħabna hu. U għalhekk il-kejl tagħna huwa dan li aħna għandna nħobbu kif ħabna hu. Dan ifisser li l-imħabba trid tmur lilin mill-imħabba li aħna nuru lejn min iħobbna, lejn min hu simpatiku għalina, lejn min li jagħmlilna l-ġid, lejn min jgħinna jew lejn min hu grat għall-ġid li aħna nkunu qed nagħmlu miegħu jew magħha. Dawn huma esperjenzi sbieħ u nirringrazzjaw l-Alla meta jkun hemm din l-imħabba fil-ħajja tagħna. Imma billi Ġesu jgħidilna li għandna nħobbu kif ħabna hu irridu mmorru lilin l-imħabba trid tkun iktar wiesa tagħna u trid tifrax aktar. U għalhekk li nħobbu wkoll il-min hu antipatiku, li nħobbu wkoll min kultant idejjaqna, li nħobbu wkoll lil min kultant jonqosna b'xi kelma jew b'xi ħaġa li jagħmel, li anki f'dawn l-okkażjonijiet nuru l-imħabba tagħna biex inħobbu kif ħabna hu. U l-imħabba aħna nuruha fl-affarijiet ta' kuljum, mhux f'xi okkażjoni rari speċjali ta' darba, imma fl-okkażjonijiet anki żgħar ta' kuljum. Jiġifieri kelma ta' apprezzament, jew ta' inkoraġġiment, jew ġest ta' apprezzament li nieqfu ma' minnu fil-bżonn, illi nuru tassew attenzjoni kultant anke billi nisimgħu li nħobbu. Lek dan l-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum hemm nuru tassew li aħna nħobbu kif ħabna hu. Jew nitolbu l-mulej llum biex nużżu dejjem dan il-kmandament tal-imħabba biex ngħixu din-imħabba fil-ħajja tagħna ordinarja ta' kuljum u biex dejjem inħobbu kif ħabna hu. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal b'xarat tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li f'ħajjitna aħna dejjem nożżu tal-kmandament tiegħek tal-imħabba u nħobbu kif ħabbejtna int. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu illum għal dawn it-tliet djakni Gillen, Clive u jien illi għada jiġu ordnati saċerdoti minn Monsignor Ġisqof. Nitolbu biex dejjem jiftakru dak il-kliem li smajna Ġesu jgħid fl-Evanġelu llum mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u biex jgħixu din l-għażla li għamel il-mulej din is-sejħa li għamlilhom b'ħafna ġenerożità, imħabba u b'fedeltà. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu biex isibu tassew min jurihom imħabba bl-għajnuna li jagħtihom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet bħalissa biex tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem narfu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha
sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna naħdmu dejjem għal paċi. Tolbu għal paċi fid-dinja, fl-Ukrajna, fis-Sudan, f'tant postijiet oħra mifnija mill-ġlied u l-vjolenza, u nitolbu biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek mulej nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar biex inti mulej tilqahom fih danek tat il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej għal għat-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin offrulek għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nisqarru glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi. ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwet l-art mimlija bi-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewwit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli ta' smewwit. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rridu nitolbu bħala uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti f'ismawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għaffrinna d-dubietna bħalma naffru minn oħati għalina u la taħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħena lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħena lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li ibnek ordnana nagħmluh f'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju illum għat-tliet djakni li għada jkunu ordnati saċerdoti minn Monsiju Arċisqof biex il-mulejjejnhom ħalli jkunu saċerdoti skont il-qalb tiegħu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-ard. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المناهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ دهلسنا من الدني آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. كيف كان من البدو إسا ودايم ويبقى لدايم تدايم آمين. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubita ħarisna minna tal-infern u ġenera l-rwieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek li konsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-ard. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المناهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ دهلسنا من الدني آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا مذنبين إسا وفي الساعة الموتانا آمين. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. كيف كان من البدو إسا ودايم ويبقى لدايم تدايم آمين. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubita ħarisna minna tal-infern
u ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tieni saqt nagħtik ikun it-tritint kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum. Aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-naħi għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħaressa minnat tal-infern. U ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mowwi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tieni saqt nagħtik ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijak birk inti fost in-nies birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla
Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobietna ħarisna minnant tal-infern. Hu ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-batija, meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missiena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna minnat tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Imqazza Marija. Ħenna lina. Imqazzo Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina.
ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, seħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen għalina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatililna għaddejja tiegħek bulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-Ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlussin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażen għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerru fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħda fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult, u mqaddes Giuseppe ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtina tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.